Kull ma jmur qed kompli toħroġ il-firda li għadha tiddomina fid-dar ċentrali bejn iż-żewġ fazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista u l-iskumdità tad-deputati ta' Bernard Grech biex jitkellmu dwarha. Dan wara dikjarazzjonijiet tad-deputat tal-Blue Heroes Claudette Buttigieg ftit tal-jimilu meta sostniet li hija ma jittispjaċiex dwar dak li hi u sħaba għamlu fis-sajf tal-2020 biex qaċtu lil Adrian Delija minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan ħareġ ċar waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista l-4 wara nofsinhar hekk kif One News staqsa dwar id-dikjarazzjonijiet ta' Buttigieg lill-eks Viċi Kap Nazzjonalista David Agius. Agius kien propju wieħed mid-deputati li appartjenu għal fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Adrian Delija. Kien bekk li One News staqsa jekk il-kliem ta' Buttigieg ftit tal-jimilu kienx floku jew jekk saħansitra kellux jingħad. Hawnhekk ħarġet l-iskumdità tad-Deputat Nazzjonalista hekk kif għamel minn kollox biex jevita li jwieġeb id-domanda li saritlu tant li dar jittallab għal mistoqsijiet oħra mill-midja preżenti. Dan għamlu f'tentattiv biex ma jwieġibx il-mistoqsija biex ma jiksirix minn tmexxija attwali tal-Partit Nazzjonalista li hija kontrollata mill-fazzjoni ta' kontrih fil-waqt li fl-istess ħin ma jmurx lura mill-lealtà tiegħu lejn Adrian Delija. fejn sostni fost oħrajn li ma jiddispjaċijiex dwar dak li sar fil-konfront ta' id-Delija fis-sajf tal-2020 hemm bħala deputat qrib ħafma tal-iskaf id-Delija fl-aħħar mill-aħħar parti mill-fazzjoni tiegħu. Naħseb dak li tqal kien floku jew saħansib ma kellux jingħad. Għad hemm xi domandi oħrajn forsi? Yes, Iva, stani wieġbek ukoll. Kien hawn li anki l-uffiċjal tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ġibet l-attenzjoni tad-deputat tal-partit tiegħu stess biex iwieġeb il-mistoqsija tal-ġurnalista One. Wieġbu? Mela le. Madankollu One News baqa' mingħajr tweġiba għax għal din id-domanda ċara David Agius għaddas rasu u ntefa' jaqra minn fuq il-karti li kellu qudiemu fuq suġġett kompletament differenti. Senti għamilt il-domanda tiegħek, kienet inwieġeb. Sadaka jiġġudika ħeddi. Suġġett kompletament differenti. Jiena Din l-iskumdità tkompli tikkonferma kemm fil-Partit Nazzjonalista altru li mhux kollox wartu żgħar kif jipprova jindika l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech. Mal-mikrofonu ta' One News deru evidentement urtati wkoll id-deputati nazzjonalisti Alex Borg u Janice Katkuti għad-dikjarazzjonijiet ta' Claudette Buttigieg. Fit-tweġiba li indikat dispjaċir Borg li hu magħruf għal qrubija tiegħu mal-eks Kap Nazzjonalista Adrian Delija sostna li ħadd ieħor għandu jwieġebu għall-emil tiegħu. Jien nista' nitkellem fuq innifsi, ħadd ieħor iwieġeb għall-emil tiegħu. Nam fil-waqt li Janice Katkuti li ngidmet mit-tmexxija ta' Bernard Grech fuq il-kariga ta' Viċi Kap Nazzjonalista f'botta ċara lil Buttigieg sostniet li hija taħdem ma' kull kap tal-Partit Nazzjonalista. Jiena fuq nista' nkellmek, jiena naħseb dejjem raw in-nies li jiena dejjem naħdem ma' kull kap.